Quddiem il-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi fil-Parlament, l-eks kap eżekuttiv tal-Eni Malta, Lewis Jordi Majna, xedt li fil-proċess tal-evalwazzjoni dwar il-proġett tal-enerġija dik tal-Electrogas kienet l-aħjar offerta. Meta wieħed jikkonsidra l-evalwazzjoni li għamlu il-kumitati kollha li kellna mill-att kummerċjali, tekniku u da, ċertament l-Electrogas ħarġu bħala the preferred bidder. Fil-Kumitat Parlamentari, l-eks kap eżekuttiv tal-Eni Malta innota id-differenza bejn heavy fuel oil li kien jintuża taħt gvern nazzjonalista mal-gass LNG li bih jaħdem il-proġett tal-Electrogas. Meta in-naħa tal-gvern staqsit li xut dwar l-interconnector u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Viċi Kap preżenti ta' Bernard Grech, David Aġus, beda jitmasħan u jgħajjat u maħallix id-diskussjoni tkompli. Ta' min ifakkar li l-aħħar gvern nazzjonalista kienu ollaq il-kontijiet u b'hekk żied il-pis fuq il-familji. B'kuntrast il-gvern laburista raħħas il-kontijiet u żammhom stabbli saħansitra waqt l-eqqel tal-pandemija u issa quddiem sfidi internazzjonali li twasslu biex il-prezzijiet tal-enerġija jisparaw il-fuq mal-Ewropa kollha. Preżenti għal dan il-Kumitat min-naħa tal-Gvern kien hemm is-Segretarju Parlamentari u l-Wib tal-Gvern Andy Ellul, il-Ministru Clayton Bartolo u d-Deputati Laburisti Glenn Bedingfield u Alex Muscat.